Spiċċajna nħossuna mhux siguri f'pajjiżna stess. Sentiment li mhux qed inħossuh bis-saħħna iżda saħansitra l-Prim Ministru Robert Abela nnifsu. Hekk sostnew id-deputati tal-Partit Nazzjonalista Joe Giglio u Alex Borg waqt konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar Ċentrali b'rabta mas-settur tal-intern u s-sigurtà wara l-budget li ġie ppreżentat mill-Ministru Clyde Caruana. Id-deputat Joe Giglio qal li l-Gvern għandu l-ewwel jiffoka fuq il-kriżi li l-Korp tal-Pulizija għandu fejn jidħol nuqqas qawwi ta' riżorsi u spjega kif iż-żewġ units ġodda proposti għal korp huma importanti għal pajjiżna iżda ma nistgħux nibqgħu innaqru mir-riżorsi bla ma jitlu iktar uffiċjali. Jekk irridu ta' bilħaq nieħdu s-sigurtà tagħna b'aktar serjetà jaħtieġ illi effettivament intejbu aktar il-kondizzjonijiet ta' il-persuni kollha illi jaħdmu fis-settur ta' loti ta' sigurtà ġewwa pajjiżna. Hija realtà illi wieħed ma jistax ma jaħrabx illi hawn diversi diffikultajiet li joqtu s-sigurtà tagħna, kemm f'dak li huma sigurtà fuq it-toroq tagħna, kemm dak li hija sigurtà fuq il-postijiet tax-xogħol tagħna, kemm is-sigurtà fuq dak li huma siti ta' kostruzzjoni fejn nisimgħu bil-bosta fuq pluralità ta' inċidenti u diffikultajiet. Dan kollu quddiem problema ta' żieda drastika fil-popolazzjoni qed iġġib dejjem iktar ħtieġa ta' aktar pulizija, għalkemm fir-realtà in-numri mhumiex jiżdiedu. Din l-istess sitwazzjoni tinsab f'Għawdex bid-deputat Alex Borg qari li fil-waqt li l-popolazzjoni Għawdxija żdiedet sew fl-aħħar ftit snin, is-sigurtà f'Għawdex qed tkun medha. Dan hekk kif ir-riżorsi fil-korp tal-pulizija minflok żdiedu spiċċaw tnaqqru iktar. L-Għawdxin m'għandhomx serħan il-moħħ. Bħal mal-gvern nesa is-sigurtà ġewwa Għawdex, nesa wkoll il-Għawdex in ġenerali għaliex għal darb'oħra kellna nuqqas ta' kapitlu fil-budget li jindirizza speċifikament l-bżonnijiet ta' Għawdex dirajnija diversi drabi taħt amministrazzjoni laburista illi f'kull budget qed jinsa lil Għawdex u ma jagħtix kapitlu totalment għalih kapitlu għaliex iva Għawdex għandu realtajiet differenti, għandu karatteristiċi differenti, għandu bżonnijiet differenti minn Malta u għalhekk iva hemm bżonn li jkun hemm kapitlu speċifiku għal Għawdex illi jindirizza l-bżonnijiet kollha tal-Għawdxin. Ovvjament ukoll anke n-nefqa kapitali għal Għawdex tnaqqset b'10% illi turi illi l-gvern huwa maqtuħ mir-realtà ġewwa Għawdex. Il-Partit Nazzjonalista ilu snin sħaħ jipproponi biex fost l-oħrajn membri tal-Korp tal-Pulizija jingħataw pensjoni sħiħa u kompluta. Anke dawk li jibqgħu jaħdmu fil-korp, apparti li jitneħħew funzjonijiet li mhumiex neċessarjament dmirijiet tal-Pulizija. Dan sabiex aktar persuni jiġu mħajra jażlu karriera fil-Korp tal-Pulizija.